Brillanti Dance. Kull nhar ta' ġimgħa fi 8:30 dejjem fuq One. Il-Parlament Ewropew appoġġja riżoluzzjoni mexxija minn Alex Agius Saliba infassla biex l-industrija tal-Unjoni Ewropea tkun adattata għal futur ekoloġiku u soċjalment ġust. Il-membru parlamentari Ewropew Agius Saliba spjega li għall-grupp tas Soċjalisti u d-Demokratiċi huwa ta' importanza kbira li l-industrija Ewropea tkun lesta taħtaf l-opportunitajiet kollha offruti mit-tranzizzjoni diġitali ta' bħalissa u għall-objettivi tal-patt ekoloġiku. Dan huwa essenzjali biex l-industrija tal-Unjoni tkun tista' twitti triq fuq livell globali biex tiġi żgurata l-awtonomija strateġika tal-Ewropa u biex jinħolqu impjiegi ta' kwalità għall-Ewropej. Il-membru parlamentari Ewropew Josiane Cutajar inħatret bħala negozjatriċi fisem is-Soċjalisti u d-Demokratiċi fil-Kumitat ta' Trasport u Turiżmu fir-rigward ta' proposta ġdida l-regolament dwar il-kiri għal żmien qasir. Ir-regoli proposti għandhom jgħinu lill-awtoritajiet lokali jfasslu politika u liġijiet li waslu għal turiżmu aktar sostenibbli filwaqt li jindirizzaw l-isfidi li jġib miegħu is-suq tal-kiri għal żmien qasir. F'kummenti dwar il-ħatra tagħha, Dr. Josiane Cutajar qalet li l-liġi li ġiet f'data taħdem fuq hija importanti peress li s-settur tal-kirji tal-żmien qasir iżdied b'mod maġġel sew f'dawn l-aħħar snin mhux biss fl-Ewropa iżda wkoll f'Malta u f'Għawdex. Il-membru parlamentari Ewropew Cyrus Angerer qal li huwa inaċċettabbli li l-Kummissjoni Ewropea m'għandix kummissarju dedikat għall-anzjani u s-semattiv tagħhom fit-tfassil tal-futur Ewropew u l-futur tal-Istati membri. Waqt li kienet jitkellem fuq id-diġitalizzazzjoni, Angerer qal li min mhux imħarreġ fl-użu tal-informatika għandu jsib alternattivi biex ikun jista' jibqa' juża s-servizzi essenzjali. Huwa qal li se jkun qed iħeġġeġ lill-Parlament Ewropew biex wara l-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew tas-sena d-dieħla ikun hemm Kummissarju Ewropew iddedikat għall-anzjanità u programmi immirati biex l-anzjani jkollhom semattiv fil-bini tal-futur.